Għandu raġun il-Malti jgħid il-qniepen ma jdoqqux għal xejn, kull tokk li jindaq fih tifsira, jew biex iħabbar, jew biex ifakkar, jew biex isejjaħ xi raġuni jkun hemm dejjem. Dari aktar millum il-qniepen kienu jakkumpanjaw ġrajietna minn twelidna sa mewtna. Il-ġurnata kienet tibda bid-daqq tal-Paternoster. Nofsija qabel l-ewwel qudiesa kienu jindaqqu 33 tokk bil-qampina l-kbira biex ifakkru li ta' 33 sena Kristu għamel l-ewwel qudiesa tiegħu bit-twaqqif tal-Ewkaristija fl-aħħar ċena. Fit-8 f'nofsinhar u f'inżul ix-xemx, it-tokki tal-qampina jifakruna fil-misteru tal-Inkarnazzjoni waqt li ngħidu it-talba tal-Anġelus. Waqt li fil-Knisja tkun qed tingħata l-barka sagramentali, jindaqqu l-qniepen biex minn djarhom in-nies dari aktar millum jroddu s-salib u jirċievu l-barka waqt li jqimu l-Ewkaristija b'xi talba żgħira. B'xirħula kien hemm l-użanza li meta titwieled tarbija, is-saċerdoti mill-kor kienu jkantaw in-nijiet ta' tifħir lill-Alla u lill-Madonna filgħodu kmieni. Mbagħad jispiċċaw bil-kant tat-Tedew. Dak il-ħin minn fuq il-kampnar kienu jindaqqu l-qniepen iż-żgħar u n-nies minn djarhom kienu jgħidu xi talba. L-istess meta jmut xi ħadd, il-qraba jafżaw fil-parroċċa biex tindaq it-tħabbira tal-mewt ta' dak li jkun miet. In-nies mid-dar kienet titlob għal ruħ dak li jkun. Drawa sabiħa li nżammet minn xi bliet urħula hi li nhar tal-ġimgħa fit-tlieta tindaq itra Passjoni biex tfakkar il-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu. Fil-festi solenni, il-moti kollha fihom tifsira. Il-moti ta' nofsinhar jindaqqu biex iħabbru l-funzjonijiet ta' filgħaxija. Qabel kull funzjoni jindaqqu l-qniepen biex isejħu n-nies għal dik il-funzjoni, mbagħad il-moti ta' wara l-barka sagramentali jew f'inżul ix-xemx iħabbru l-funzjonijiet tal-għada filgħodu. Dawn il-moti jqajmu fil-miġema emozzjonijiet sbieħ, speċjalment fost dawk li ma jkunux jistgħu jgawdu l-festa minħabba xi mard. Il-qniepen ferrieħa u l-banet fil-gżuż isellmu d-dera ta' wiċċek grazzjuż. Hekk kif tlellex tiddi daħkana tfaċċajt bid-dmugħ fuq ħaddejna ġelbien indunajt. Fil-pussess ta' kappillan jew arċipri ġdid, naraw jiġbed il-ħabel tal-qampina l-kbira li jfisser l-obbligu tiegħu li jsejjaħ u jiġbed in-nies lejn il-Knisja kif jagħmlu l-qniepen. Waqt li konna qed inħejju dan il-feature ġiet f'idejna din is-santa antika li tiġbor dak kollu li tkellimna fuq hawnhekk. Fi kliem ieħor tisħaq fuq il-fatt li l-qampina hija parti mill-ħajja tagħna. O kemm inħobb il-qampina ta' Raħal Twelidi, ommi ħabbita qabli. Min fil-parroċċa ma jħobbix? Ma tħallatx hija dik il-vuċi arjuża tagħha mal-emozzjonijiet minn tagħna, mal-ferħat tagħna, mat-talbiet tagħna, mal-beżat tagħna, mad-tbatijiet kollha tagħna. Hija tanni fuq in-nieqa tagħna, timmarka kull pass minn ta' ħajjitna, tibki fil-periklu. Hija sejħilna lejn l-artali ta' Alla bħal vuċi ċelesti. Hija semma leħina fil-festi kollha tagħna, tħabbar l-avvenimenti tal-familja u titniet fil-jum tal-mewt tagħna.
Jalla nibqgħu nisimgħu s-sejħat tal-qniepen biex jirresquna lejn Alla u jfakruna fih. U jalla nibqgħu niggustaw u nitpaxxew bid-daqq ħlejju tagħhom. Kif jagħmlu tfal ċkejknin meta jintertaw għaddejjin minn quddiem il-Knisja mal-ġenituri tagħhom, hekk kif tkun qed tindaq xi mogħta u jkunu jridu jifqu jħarsu s-summati lejn il-kampnar imsaħħrin bil-melodija ferrieħa tal-qnieb.